Roberta Mezzola saħqet li l-politika ambjentali dwar il-klima qed twassal lil votanti lejn partiti populisti hija din il-kritika li issa qed tiffaċċja b'mod ewlieni mill-kamp tal-ħodor il-President tal-Parlament Ewropew u d-deputat tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew wara kummenti li għaddiet waqt intervista siti ta' aħbarijiet u ta' analiżi politika bħas-sit awtorevoli politiku, iżda anke f'Malta mill-Malta Today ġie nnutat l-aġir ta' Mezzola li suppost tiġbor is-sentiment ta' Parlament Ewropew sieħ iżda li ħadet il-linja tal-Popolari Ewropej li huma kontra pakkett leġislattiv ewlieni dwar it-tibdil fil-klima li jagħmel parti mill-Green Deal. Numru ta' Europarlamentari fosthom il-Ġermaniżi Terry Reintke u Michael Bloss għallu lil Mezzola li l-kummenti tagħha kontra il-pakkett leġislattiv ambjentali mhuwiex il-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew u Bloss talaba titlob apoloġija għal kummenti tagħha. Il-protezzjoni tal-klima hija il-protezzjoni tal-bniedem saħaq Bloss, filwaqt li Alberto Almanno, professur tal-Liġi Ewropea, innota kif l-ewwel Mezzola u l-partit tagħha tal-Popolari Ewropew wedu liġi ambjentali li tindirizza t-tibdil fil-klima imbagħad talbu biex nieħdu pawża fuq dan u issa spiċċaw jattakkaw l-istess liġi ambjentali bħala waħda li toħloq il-burokrazija u li tforni il-populiżmu. Dan huwa ton diżonest u populist innota Almanno quddiem l-aġir ta' Mezzola u Manfred Weber, il-ħabib ta' Simon Busuttil u li jmexxi il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew li kien b'mod ewlieni kontra il-liġi tal-klima. Kellim għal Partit Popolari Ewropew u anke kellim għal Partit Konservattiv u Riformista, grupp Lemini, iddefendew il-kummenti ta' Mezzola. Dal-aġir ta' Mezzola mhux l-ewwel darba li ġie innutat brabta mal-iskandlu Qatargate, rapport li ħarġet it-Transparency International EU kien saħaq fuq Mezzola ħafna paroli u ftit azzjoni.